Id-deputat nazzjonalista Yves Borg Bonello deskrivit rapporti tal-medja indipendenti dwar kandidati fih dan il-Partit Nazzjonalista li diġà bdew jissemmew biex jieħdu post Bernard Grech bħala Kastelli fl-arja. Dan propju jum wara li l-Gazzetta llum fil-paġna ta' quddiem tagħha semmit lil Alex Borg u lil Derin Karabott bħala l-kandidati lesti biex jieħdu post il-kap. Fil-fatt fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li llum spjegat kif Borg għandu warah lil Adrian Delija waqt li Derin Karabott hu meqjus bħala l-filjozz ta' Claudio Grech li warah hemm l-eks Ministru Austin Gatt. Spjegat ukoll li diriġenti tal-Partit Nazzjonalista qed jargumentaw li hemm bżonn li jinstab kap ġdid minflok Bernard Grech minkejja l-fatt li Grech hu determinat li jibqa' kap anke jekk jispiċċa ma jmurx tajjeb fl-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej. Iżda meta One News taqsa propju dwar dan lil Yves Borg Bonello waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, evidentament skomda isostniet li dak li ġie rrapportat mill-medja indipendenti u biss Kastelli fl-arja. U qed tibni Kastelli fl-arja. U fatt magħruf li Borg Bonello waħda minn dawk li tinsab wara Alex Borg bħala wieħed li tissemma bħala papabbli biex jieħu post il-kap attwali Bernard Grech. Madankollu fil-waqt li Borg Bonello deskrivit dawn ir-rapporti fuq dak li qed jingħad fost id-diriġenti fid-Dar Ċentrali bħala Kastelli fl-arja, mhux l-istess għamel Bernard Grech fl-istess jum li ħareġ ir-rapport tal-illum. Dan hekk kif waqt intervista li kellu bagħat messaġġ ċar lill-imsemmija fazzjonijiet tenna li m'għandu bżonn lil ħadd jurih kif imexxi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jiena m'għandi għalfejn il-ħadd jgħidli kif l-oppożizzjoni tista' tkun aħjar.